Parrokki pompastiċi, kuluri u kostumi ekstravaganti huma biss toma tas-serata sħiħa ta' divertiment li se joffri l-ispettaklu Queens. Jiena Rej Kallejja, direttur artistiku ta' Queens b'kitba ta' Simon Bartolo. Queens huwa proġett li beda bejn wieħed u ieħor sentej ilu. L-idea kienet li flimkien ma' Spazju Kreattiv noħolqu dan il-proġett kollaborattiv fejn l-ownership tiegħu huwa proprju tal-komunità LGBTIQ+. Għalhekk dina kienet xi ħaġa imperattiva, ġifieri mhux qed nitkellmu bħal ta' żminijiet forsi panto fejn għandek atturi li qegħdin jilbsu rwol differenti, imma huwa propju proġett intenzjonat għal artisti li jaħdmu fix-xena ta' drag. Protagonisti huma drag queens per se, għandna lil Olivia, għandna lil Beyoncé u għandna lil Coco li huma t-tlieta prinċipali. Kif ukoll li jitfaċċa dan il-karattru ta' delivery person li huwa tal-pizza li eventwalment ukoll b'xi mod jirnexxilna nibdluh fi drag queen ġdida Lady Gaga. Insomma, xi ħaġa hekk, akkumpanjat minn ħuħ li inserta kien qed jagħmel ukoll Christmas play ġewwa l-iskola. Bħal kull show ieħor drag, l-ispettaklu joffri. Ovvjament il-komiċità li hija l-ewwel ħaġa, ġifieri wieħed se jiġi u ħajara show li huwa entertaining. Li huwa mimli wkoll spettaklu permezz tal-koreografija, ġifieri sfin, tal-kostumi, tal-makeup. U l-sfida, biex nużaw kelma Maltija xi hija sfida vera kbira, meta inti qed tagħmel drag show, id-drag artists ħafna drabi ikunu qegħdin jagħmlu kollox huma, ġifieri jagħmlu l-kostumi tagħhom, il-makeup tagħhom, koreografija tagħhom, isibu wkoll iċ-ċajt tagħhom. Dan għamilni daqsxejn iżjed kollaborattiv peress li qegħdin nagħmlu ħoġa teatru, jiġifieri rajna il-personalitajiet ta' drag queens x'inhuma u l-iskript imbena propju madwar dawn il-personalitajiet. Ovvjament imbagħad għandna lil Krista Zambit Marmara li qed tuħsib il-makeup, għandna l-Francesco Nicodemo li qed juħsib il-koreografija fil-waqt li Soraya li għamlitilna ix-xar u l-kostumi li huma tal-Louis Noir. Allura nista' niggarantixxi kull min se jiġi jara li għandna spettaklu propju komplet komplut biex ngħidu hekk flimkien ma' dawn id-drag queens lilhom jaħdmu għal xhur twal. Għal daħqa tajba ġifieri nħeġġiġkom tiġu Spazju Kreattiv l-aħħar 3 dati li fadlilna li huma il-23 ta' Diċembru, il-29 ta' Diċembru u 30 ta' Diċembru. Daħaq garantit.